Id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi mar fuq Facebook jilmenta lill-Kap Nazzjonalista Adrian Delia jitqabbad nies jużaw kliem ta' mibgħeda fil-konfront tiegħu u ta' deputati oħra mill-fazzjoni tal-eks Kap Simon Busuttil. Azzopardi żvela messaġġ li kitbu kontrih nies ta' Delia f'wieħed mill-grupp ta' Facebook, ristretti bin-nies għan-nazzjonalisti li appoġġjaw lil Adrian Delia. Iżda kull kumment qiegħed isir bil-barka ta' Delia. Fil-grupp b'referenza għal Jason Azzopardi, Mario Delia, partitarju nazzjonalist mill-fazzjoni ta' Adrian Delia, qal: "Hawn xi ħadd jgħin niġbor 20,000 firma ħaneħilsu minn dal." Minkejja ma kitibx l-aġġettiv xejn sabiħ li kien se jirreferi għal Jason Azzopardi. Jason Azzopardi ħassu offisu mar fuq Facebook jikteb li qed jintqal diskors ta' mibgħeda fil-konfront tiegħu min nies ta' Adrian Delia. Jason Azzopardi kiteb li l-grupp huwa amministrat minn Xarmejn Aquilina, kunsilliera nazzjonalista tal-Marsa, u l-iskont Azzopardi din għandha l-barka tal-Kap Adrian Delia biex taċċetta kliem ta' mibgħeda kontrih. Sabiħa wisq laqda, dan hu grupp tal-Partit Nazzjonalista amministrat minn Xarmejn Aquilina, kunsilliera l-Marsa, u persuna li tapprova bil-barka tal-kap tal-partit kitbit ta' mibgħeda lejn deputati tal-istess Partit Nazzjonalista, kiteb Jason Azzopardi. Xarmejn Aquilina hija persuna lejali lejn il-Kap, sa jumejn ilu kitbet lil Adrian Delia ħatmu se jneħħih minn Kap u se jibqa' jmexxi l-partit sal-aħħar. Kienu miet in-nazzjonalisti li kitbu fuq il-kumment ta' Jason Azzopardi. Il-fazzjoni ta' Delia baqgħet takkużah b'mibgħeda, filwaqt li l-fazzjoni ta' Simon Busuttil bdew jaqbżu għalih. Filwaqt li Jason Azzopardi żvela messaġġ ta' waħda Sandra Buħaġar tgħid li Adrian Delia wara l-apprezzament tiegħu għax-xogħol li qed isir fuq il-midja soċjali. Esponenti ieħor kiteb lil Jason Azzopardi u qallu qegħdin naqgħu fil-ħama. Iżda Azzopardi wieġeb li ħabib. Meta dawn il-kummenti ilhom xhur jinkitbu bil-kunsens taċitu tal-kap tal-partit, dak red line. Fost dawk li kitbu kien hemm Thomas Da Martino, il-President ta' Team Start, fera taż-żgħażagħ ta' Adrian Delia. Da Martino kiteb: "Daqstant ieħor mhux aċċettabbli manuvri sistematiċi parti minn pjan sħiħ sabiex ir-riżultat ta' proċess demokratiku ma jkunx rispettat sempliċiment għax ma sarrafx fir-riżultat mixtieq. Għandna bżonn li kulħadd jiġbed ħabel wieħed jekk irridu nelbu l-għadu vera, onorevoli." Hawn wieġbu Jason Azzopardi u fatta botti bejn Da Martino u Azzopardi, Jason Azzopardi der jilmenta li ilu 8 xhur ma jkun mistieden fuq il-midja tal-partit. Jason Azzopardi kiteb: "Deputati li minn sena u nofsilu jkunu darbtejn kuljum jew darbtejn u 3 fil-ġimgħa fuq Net FM u deputati li l-aħħar li kienu fuq Net FM kien fawissu f'Ottubru li għadda huwa sew ġustu ekwu jekk int raġel qgħid li dawn il-ħniżriet tal-establishment. Bil-ġlied bejn il-fazzjoni ta' Busuttil u Delia qiegħed dejjem jikber." Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.